Kif baqa' ftit iktar minn xahar biex l-iskejjel jerġgħu jiftħu l-bibien tagħhom, aktar ġenituri jagħmlu kuntatt ma' dan l-istazzjon minħabba tħassib tagħhom dwar it-trasport minnu lejn l-iskejjel tat-tfal tagħhom. Ġenituri li issa qed iċemplu lil kumpaniji ta' trasport li jużaw is-soltu dawn infurmawhom li l-ħlasijiet tas-sena skolastika li jmiss se jkunu l-istess bħas-sena ta' qabel. Ġenitur partikolari li għamel kuntatt ma' uffiċjali tal-gvern dawn qalulu li għalissa ma jista' jsir xejn għaliex il-legal notice min-naħa tal-gvern għadha ma ħarġitx. Din is-sistema tħabbret mill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna fil-budget għas-sena 2018 u kienet imwiegħda miż-żewġ partiti politiċi ewlenin fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Imma minkejja l-wiegħda u żmien qasir li baqa' biex jibdew l-iskejjel kemm l-operaturi u anke l-ġenituri għadhom jinsabu fil-limbu dwar jekk hux ser titħaddem din is-sistema. Bil-ġenituri li jagħmlu kuntatt ma' dan l-istazzjoni jibżgħu li din issa se tkun implementata f'qasir żmien bil-konsegwenza li jinħoloq kaos. Aktar kmieni dan ix-xahar l-MUT, il-Union tal-Għalliema wkoll esprimiet it-tħassib tagħha u sostniet li hemm nuqqas ta' informazzjoni bl-edukaturi ma jafux x'se jsir minnhom fuq din il-kwistjoni. Anke l-Partit Nazzjonalista permezz tal-kellim tiegħu għall-edukazzjoni Clyde Pulis stieden lill-Gvern biex jasal għal konklużjonijiet fi żmien tajjeb ħalli jassigura li dawk kollha involuti jkollhom biżżejjed żmien biex iħejju l-loġistika twettiq ta' din il-wiegħda tal-partiti ewlenin it-tnejn.